Ġie konkluż il-ftehim bejn l-Ene Malta u Shanghai Electric, ftehim li ser jara investiment ta' 320 miljun euro u li ser ikunu investiti f'pajjiżna sal-aħħar tas-sena. Il-kumpanija Ċiniża se jkollha sem ta' 33% fl-Ene Malta permezz ta' 100 miljun euro. Dan fil-waqt li ser ikollha 90% sem fl-impjant ta' Dellimara Phase 3 permezz ta' 150 miljun euro. Is-70 miljun euro li jifdal ser jintużaw biex l-impjant tal-BWSC jibda jaħdem bil-gass minflok bil-heavy fuel oil. Il-bord tal-Ene Malta ser ikollu chairman u 3 diretturi Maltin, fil-waqt li ċ-Ċiniżi ser ikollhom deputy chairman u direttur. Fil-każ ta' Dellimara, iċ-Ċiniżi ser ikollhom 3 diretturi flimkien ma' direttur Malti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan il-ftehim qed ipoġġi l-qasam tal-enerġija fuq sisin sodi, dan fil-waqt li tissaħħaħ l-ekonomija u jinħolqu opportunitajiet ġodda. Ma naqasx milli jitkellem ukoll dwar il-post tax-xogħol tal-ħaddiema. Lill-ħaddiema tal-Ene Malta u l-familji tagħhom ngħidilhom li dan huwa biss parti minn proċess li mhux biss salva il-post tax-xogħol tagħhom, iżda għandu jgħin biex joħloq aktar opportunitajiet il quddiem. Il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi fisser kif dan l-investiment ser iwassal biex Malta issir hub reġjonali fis-settur tal-enerġija fil-waqt li jkunu parti minn joint ventures fuq enerġija rinnovabbli. Flimkien bħala partners se nkunu qed ninvestu flimkien barra minn xtutna. L-investiment mhux se jsarraf biss fi flus, iżda f'knowledge transfer biex il-ħaddiema ikomplu jżidu l-ħiliet u l-esperjenzi tagħhom. Yundan Wang, chairman ta' Shanghai Electric flimkien mal-President ta' China Power Investment, Lu Guzu, faħru dan il-ftehim li ser iwassal għal rabtiet iżjed b'saħħithom bejn iż-żewġ pajjiżi fil-waqt li l-kumpanija Ċiniża tkun tista' topera fl-Ewropa wkoll. Il-Gvern preżenti sab sitwazzjoni fejn l-Ene Malta kellha dejn ta' 840 miljun euro. Dejn li tnaqqas bin-nofs fil-waqt li permezz tal-ftehim il-Gvern ser ikun qed jiggarantixxi 66% minnu. Il-kumplament ser jagħmel tajjeb għalih ix-Shanghai Electric. Barra minn hekk aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu kienu qed jgħidu li ser ibaxxu r-rating ta' pajjiżna minħabba s-sitwazzjoni mwera li kien hemm fl-Ene Malta.